L-edukazzjoni tfisser li l-individwu, il-persuna, tiżviluppa l-kapaċitajiet u l-ħiliet kollha tagħha. Dawna ma jissarfux biss bħala gwadan jew bħala profitt għall-individwu, imma wkoll jiservu biex ikonna soċjetà demokratika, soċjetà li tirrispetta il-valuri demokratiċi li aħna il-koll nemnu fihom. Huwa aċċertat mill-ekonomisti illi l-pajjiżi li l-iktar avanzaw ekonomikament fil-preżent naturalment l-Amerika, dana ġara imħabba illi daħlu l-aħjar sistemi ta' edukazzjoni. Huwa importanti dejjem illi kull partit politiku illi jrid jaħdem fil-qasam soċjali jrid dejjem imur għal prinċipji tiegħu. Jiġifieri naħseb illi inti tfittex x'inhuma l-eruq tiegħek u li inti tmur ukoll għal dawk li huma il-femiet bażiċi tiegħek hija ta' essenza kbira anke llum illi il-problemi finanzjarji qegħdin ħarbtu ħafna mis-sistemi ta' pajjiżi oħra.